Cranston Portelli ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara li tlieta ġimix li quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek li l-ħadd li għadda kkaġuna feriti gravi fuq James Manfre b'daqqiet ta' sikkina, il-vittma għandu 27 sena. Manfre kien aggredit f'Birkirkar għal ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija waqt argument fejn irriżulta li juqala daqqiet ta' sikkina waqt li kien fuq il-bankina ħdejn it-traffic lights ta' triq il-wied u minn hemm prova jaħrab tant li mexa ferut għal diversi metri sakemm storda u waqa' mal-art. Cranston Portelli ġie mixli l-kkaġuna ferita li ġġib mankament jew sfreġġju f'waħda mill-idejn tal-allegat vittma. Ġie mixli wkoll li kellu fil-pussess tiegħu arma regolari li hija strument li taqta' u bil-ponta u li żamm l-istess arma mingħajr liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija. L-avukat Mario Mifsud fil-bidu tad-difiża tiegħu qal li ma kienx se jitlob għall-libertà proviżorja f'dan l-istadju, iżda talab lil qorti biex tirrakkomanda lid-direttur tal-ħabs sabiex nhar il-ħadd illi ġej l-akkużat ikun jista' jattendi għal preċett ta' ibnu. Il-qorti qalet li hi ma tagħmilx dawn it-tip ta' rakkomandazzjonijiet u jkun aħjar li jagħmel talba għal pledge imbagħad il-qorti tara wara meta tisma' is-sottomissjonijiet mill-partijiet. L-avukat Mifsud għalli huwa jemmen li jagħmel min jagħmel il-ħażin għandu jħallas. Madankollu jekk wieħed isegwi l-atteġġament fuq Facebook tal-allegat vittma li jsejjaħ lilu nnifsu la jemmen ma jidirx li l-affarijiet huma kif wieħed jista' jaħseb. Hawn l-avukat wera l-mowbajl lill-qorti u anke lill-ispettura ġus biex jissostanzja dak li kien qed jgħid. Intant ftit wara li ntemmed din il-preżentata, il-vittma tefa' post fuq Facebook fejn allega li kienu tnejn il-persuni li ħebbew għalih u li huma mitx għax Alla iridu hawn għal xi raġuni. Post li tneħħiet ftit tal-ħin wara. James Manfre insista li kienu tnejn kontrih, iżda hu baqa' sod. Il-qorti laqet it-talba ta' Portelli għall-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 7,000 euro u garanzija personali ta' 3,000 euro li jiffirma fl-asta ta' l-qormi kuljum bejn is-6 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija u li jibqa' d-dar bejn is-6 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu. U ġie ordnat ukoll biex ma jersaqx lejn il-lokalitajiet ta' Birkirkara, il-Gżira u l-Imsida.